Il-kelma stupru tkexkex lil bosta. Offiża kriminali li tħelli effetti negattivi twal fuq il-vittmi tagħha, effetti li ħafna drabi jkunu jridu jiġu kurati bit-trattamenti psikoloġiċi. Żgur li però każijiet bħal dak li smajna bih fl-aħħar sigħat fejn missier stupra 3 uliedu bniet li kienu kollha minorenni ixxokkja lil ħafna, kif jispjega ma' One News il-psikologu Bernard Caruana. L-effetti jkunu ikbar. Għaliex huma qed jgħixu ma' dik il-persuna tal-familja number one, allura il-biża u l-ansjetà se tkun dejjem hemm. It-tieni ħaġa se tkun li qed jiġu abbużati minn persuna li suppost jafdaw, allura ma se jitilfu ċerta fiduċja. Qed jiġi abbużati ovvjament minn adult, anke se jiżviluppaw ċerta ħanajdu hekk rabja lej persuni fl-awtorità. Min-naħa l-oħra l-avukat Dr. Stephen Tonna Lowell spjega lil One News x'inhuma dawk l-elementi li aggravaw l-offiża kriminali tal-abbuż sesswali. Aggravarji li jistgħu iġorru magħhom piena massima ta' 30 sena priġunerija. Meta jiġi kommess minn uffiċjal pubbliku. Pereżempju, meta jiġi kommess minn ascendent fuq discendent jew minn tutur. Pereżempju, naħseb li l-iżjed każ gravi fl-opinjoni tiegħi meta jiġi kommess fuq persuna li għadha mal-qiegħ ta' 9 snin. F'dak il-każ il-piena ta' 9 snin titla' bi grat li jfisser illi titla' sa 12 sena priġunerija. Issa apparti minn dawn ukoll għalhekk semmejt ir-reat singolu jista' jkollok każijiet fejn ikollok diversi rapes. Ikollok diversi atti. F'dak il-każ ukoll tista' tiżdied b'żewġ gradi oħra u allura titla' għal xi 20 sena u anke 30 sena. Dr. Tonna Lowell sostna li m'hemmx linja gwida speċifiċi li l-ġudikant jista' jimxi fuqhom f'każijiet bħal dawn sabiex jagħti s-sentenza tiegħu. Għalhekk aħna linji gwida m'għandniex sfortunatament. Għandna il-vantaġġ illi f'każijiet mhux quddiem il-qorti kriminali għax dawn il-każijiet is-soltu jiġu deċiżi mill-qorti tal-maġistrati jiġu deċiżi mill-istess ġudikant. Allura il-ġudikant jagħmel il-linji gwida, però l-linji gwida jkunu qegħdin f'moħħu. Il-psikologu Bernard Caruana jagħti parir lil ġenituri dwar kif jistgħu jindunaw meta wliedhom ikunu qegħdin isofru minn abbużi sesswali. Meta nibdew naraw it-tfal pereżempju ma jridux imorru għand persuna jew ma jridux joqogħdu ma' persuna waħedhom, hemmhekk għandna nirrispettaw id-deċiżjoni tagħhom u naraw eżattament x'qiegħed jiġri.